l-inkompetenza kbira li hemm kważi fid-dipartimenti kollha. Ġifieri fis-settur nitkellem. Vetting ta' xejn. Jew ħanejta kważi xejn għax ma nkun ġenerali. Xogħol ma sarx sew. Pereżempju l-iktar ħaġa li impressjonatni tal-Malt Enterprise mela daw il-kontratturi applikaw biex jibnu fabrika. Għax kellhom garax, jagħmlu l-amara. Sewa. U xtaqgħu jkabru. Mela. Tal-Malt Enterprise l-uffiċjali rid imur jiċċekkja il-garax speċi biex jara naqra l-affarijiet biex jekk hemmx bżonn ikabbar. Għallu mort tagħmel inspection fil-garax, għallu hija. Għallu ċċekkjajt il-garax vera mikri tiegħu ma ċċekkja xejn. Kull ma kien hemm ħaddiem wieħed, għallu ċċekkjajt naqra speċi il-ħaddiem li kien hemm xejn. Il-makkinarju. Ġifier da seta' marranċa ħadd ġo garax sewwa u għatem sakemm ġie l-ispekter. Ta' tajt. Taf kif? Darba minnhom qallu u daw il-kontratturi insomma xi 260 kellhom budget għal dil-binja. Qallu 260 qallu taf li laqas tibda b'1.2 million il-perit li kien hemm hemmhekk. Għallu suppost 1.2 million biex tibnija? Biex tibni. Sewa. U daw budget jew to 60,000, 260,000. Għallu ħadd ma jgħidilhom xejn. Ħadd ma jgħidilhom isma' dawk il-flus. X'ħadd ibni? Imma meta biex ta' instabu daw id-diskrepanzi, it-tweġiba x'kienet? Xejn, kulħadd iċċassat, skużi l-espressjoni. Frustranti ħafna. Ħafna. Darba minnhom il-perit qallu jiġifieri għaddit minn dawn l-idejn kollha, ħadd ma ċċekkja l-diżin tal-binja. Ma tiflaħx għal dak il-pis. U ħadd ma ċekkja. Mill-riċerka li għamilna aħna. Dawn li niftakar jinsew, ġifieri kien hemm ħafna affarijiet li jbelħuk. Fimna illi spiex ta' m'hemmx awtorità jekk fimna sew li il-kompetenza tagħha hija li taraf li din il-binja timbena b'mod sigur. Li dik ir-responsabilità qiegħda interament fuq il-perit. U fuq il-warrant tal-perit tistrieħ l-affari. Ħadd ma qal xejn hekk fuq hekk, jiġifieri ta' min ir-responsabilità, anzi bdew kulħadd ifarfar. Li mhux tiegħi. Li mhux tiegħu responsabilità tal-freestanding building speċi. Kulħadd li mhux responsabbli. Il-BCA tajt li mhux responsabbli huma u minn għamel il-ġijiet jgħid li hu. Il-BCA responsabbli minni ma bdejx nifhem. U tipprovax tifhem. Milli nista' nifhem speċjalment il-BCA hija responsabbli għal binjiet li jkollhom appoġġ ma' terzi. Imma laqasi responsabbli għal sigurtà tal-binja infisha. Dak hemm l-OHSA li laqas biss kienu informati. U l-OHSA imma huma responsabbli għal health and safety. Jiġifieri mhux jekk il-binja x'qed tinbena sew skont il-mestier u s-sena u ma nafx jgħidula insomma. Imma mela inti għandek il-BCA li ittihom il-method statement u ittihom il-condition report biex jaraw it-terzi. Il-binja ħadd il-perit biss, issa jekk il-perit qatt ma jmur on site. Mela għandek problema enormi. Ir-riżulta li l-perit ma kienx qed tmur u bagħtet il-ġampol ieħor ritratti. Xi ħadd bagħat il-ġampol ieħor ritratti. B'hekk li ġara. Mela tlaqna?